Fortunatament ħadd ma weġġa meta l-ħamis filgħaxija żewġ persuni qabdu jwadbu l-ġebel lejn karozza tal-linja. Il-każ seħħ l-ħabta tal-10 ta' filgħaxija fit-triq San Ġwan Tuxa f'Bormla meta żewġ irġiel il-sorsi tagħna qalu li deru barranin u fis-sakra qabdu jattakkaw il-karozza tal-linja meta x-xufier waqaf fuq stage biex jabbi xi persuni oħra. L-istess sorsi qalulna li kien hawn li l-aggressuri ippruvaw jitilgħu fuq tal-linja. Iżda x-xufier irrifjuta minħabba l-istat tagħhom u li ma kellhomx flus biex iħallsu għall-vjaġġ. Kawża ta' dan il-vettura spiċċat bi ħsarat tant li mill-inqas tnejn mill-ħġieġ tal-ġenb tagħha tkissru anke periklu għal persuni oħra li kienu fuq ġewwa. Malli sar ir-rapport fuq il-post intbagħtu uffiċjali tal-pulizija illi madankollu ma laħqux waslu hekk kif il-barranin ħarbu jiġru mill-post immedjatament malli wettqu dan l-att. Il-pulizija konfermaw li dwar dan il-każ sar rapport iżda ma sarux arresti. Il-kumpanija Malta Public Transport qed tikkopera mal-pulizija fl-investigazzjonijiet tagħha. Bnet News jinsab infurmat li qed ikunu analizzati wkoll filmati minn kameras tas-sigurtà tal-karozza tal-linja.